Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9:15 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Twettaqet miżura oħra tal-budget 2025 kif il-ġimgħa filgħodu, il-Gvern ħabbar il-programm ta' infrastruttura edukattiva 13 il-sena li ġejjin. Għall-ewwel sena biss l-investiment li jimxi jitfit mal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni sal-2030 se jlaħħaq 7 miljun euro. Ix-xogħlijiet f'97 skola tal-istat se jkunu jinkludu tisbieħ tal-ispazji miftuħa, riġenerazzjoni estensiva fuq barra u ġewwa u manutenzjoni sħiħa favur l-edukazzjoni tal-istudenti u postijiet aħjar għall-edukaturi. Dan il-programm tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u s-Segretarju Permanenti fl-istess Ministeru Matthew Vella fil-preżenza tal-ħaddiema kollha tal-id li jwettqu se jagħmlu dawn ix-xogħlijiet. L-ewwel sena se tara x-xogħlijiet fl-iskejjel primarji ta' Birkirkara ta' Sliema San Ġwan, il-Gżira u tax-Xajra, is-sekondarja tal-Imrieħel, l-Iskola Vincenzo Buġejja u l-ALP. Il-Ministru Grima qal kif dan ix-xogħol mhux sempliċement ftit żeba mal-ħitan jew tiswija sempliċi, iżda riġenerazzjoni sħiħa taż-żoni indikati. Ambjent aħjar li ħares lejn diversi aspetti fosthom l-aspett ta' rikreazzjoni, l-aspett sportiv u allura faċilitajiet sportivi ġewwa l-iskejjel tagħna, l-aspett ta' teknoloġija u anke informatika kif ukoll diversi aspetti oħra illi jagħtu ħarsa lejn dik li hija anke l-estetika ġewwa l-iskejjel tagħna, imma anke dik li hija l-infrastruttura ġewwa l-iskejjel tagħna, l-ambjent, id-dawl naturali u l-importanza tiegħu. Mal-programm infrastrutturali d-Direttorat tal-Loġistika u Infrastruttura se jwettaq ukoll proġetti minuri li jinkludu l-aċċessibilità fl-iskejjel, rinnovazzjoni ta' żoni ta' reception area fl-iskejjel, dividing walls flimkien ma' xogħol ieħor. Dawn ix-xogħlijiet jikkumplementaw oħrajn li jsiru fosthom il-Fondazzjoni għall-Iskejjel tagħna.